Bernard Grech qal li l-highlight tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kien li lilin mill-ħmerijiet irnexxielu jġib partit jaħdem. Dan iddikjarah mal-ġurnalisti li nġabru barra d-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà fell-ewwel qal li ma kellu xejn xi jżid ma' dak li kien diġà sostna fil-messaġġ fuq in-nett u li fih ħabbar irriżenja iżda mbagħad spjega kif hu irnexxielu jaqgħad il-partit. Dan anke jekk kif inhu magħruf sew ir-riżenja tiegħu ġiet fi sfond ta' ġlied intern fejn reċet għaddiet tal-fazzjoni estremista. Il-highlight tiegħi naħseb illi jibqa' il-fatt illi jiena mingħajr ħafna ħmerijiet ħalli npoġġi dik il-kelma naħseb illi rnexxiel il-partit verament inġibu jaħdem u jitkellmu u jaħdmu flimkien in-nies. Quddiem fatti li kien imġiel jirreżenjaw li sa 48 sija qabel kien qal li se jżomm sotu jibqa' kap, Grech tenna li hu beda jsib il-mument opportun biex iħabbar ir-riżenja tiegħu. Dan fl-isfond li meta bdew jinxterdu l-ewwel rapporti li se jirriżenja waħal fil-Partit Laburista li qed ixerret il-miżinformazzjoni meta fil-fatt ġara dak li beda jkun irrappurtat. Bernard Grech mal-medja qal li ġab bidliet kbar u li skontu irnexxielu jaqgħad partit. Minn barra hekk saħaq li huwa se jibqa' bħala membru parlamentari. U jiena nawgura li l-ewwel ħaġa kulħadd jibqa' jaħdem flimkien kif irnexxieli illi nagħmlu f'dawn l-aħħar 5 snin.